Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Umbagħad għalilhom parabola biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jeqgħu. Għalilhom kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas ħabber rasu minn xi ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu tgħidlu: għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi, u ma rridx, u dam ħafna hekk. Iżda mbabbejn bejn ruħu qal: mhux għax nibża minn Alla jew għax se nħabber rasi minn nies, imma l-inqas għax din l-armla dejqitni ħanamli l-ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal: isimgħu ftit jgħid l-imħallef il-ħażin, u mbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu se jgħidulu lejlu nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq, se joqgħod itawwal magħhom. Jiena ngħidilkom li malajr jagħmlilhom il-ħaq, imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi? Il-kelma tal-mulej. Ħuti jeżjes, iż-żmien tal-pandemija ħalla effett qawwi fuq ħajjitna. Din il-prova hija okkażjoni biex nagħtu xhieda tal-fidi tagħna, biex nissettqu fit-tama u nwettqu ġesti ta' imħabba u opri ta' karità tar-ruħ u tal-ġisem. Ħafna ġew milquta mid-tbatija għax tilfu persuna għażiża jew għax ma setgħux ikunu magħha jew tħalli d-dinja jew waqt id-difna. Ir-relazzjonijiet familjari u soċjali għaddejjin minn prova jibsa. Il-kriżi ekonomika u n-nuqqas ta' xogħol inislu l-biża' dwar il-futur dejjem iżjed inċert għall familji tagħna. F'din l-esperjenza xi ftit jew wisq inħossuna bħall-ewwel komunità nisranija li t-test tal-Atti tal-Apostli jiddiskrivija b'din l-espressjoni: u l-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla bil-ħerqa. Aħna wkoll nixtiequ ninaqdu u nollu t-tifħir tagħna quddiem Alla. Ħajkun it-talb tagħna li jitlaq qudiemu u Alla jagħti widen għal dak li qed nitolbuh. F'dan ix-xahar ta' Mejju ejjew ninaqdu madwar il-Papa Franġisku li qiegħed isejjaħ il-Knisja kollha biex flimkien ma' Marija Omm Alla titlob għat-tmiem ta' dan it-tiġrib. Il-lampa li għadna kemm xelna tfakkar lil komunità tagħna li aħna ġejna msejħin nitolbu għal tmiem tal-pandemija. U b'mod partikolari l-intenzjoni tal-lum hija biex nitolbu għall-għalliema, edukaturi u studenti. Ma ninsewx ukoll li t-talba tar-Rużarju illum sejra ssir propju minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu il-lejla fis-sitta. U għalhekk fil-waqt li nitolbukom biex issegwu kollox
minn djarkom. Nitolbukom ukoll biex matul dan il-jum tiġu hawnhekk f'dan is-santwarju u titolbu fl-istess ħin nistiednu il dawk ħutna li ma jistgħux ikunu preżenti biex jingħaqdu magħna minn djarhom fit-talb mill-postijiet tax-xogħol u mill-komunitajiet parrokjali tagħna. Flimkien għalhekk ejjew inselmu lill-Omna Marija u ngħidu: taħt il-ħarsien tiegħek nistkennu qaddisa ta' Alla, la twarrabx minn quddiemek it-talb li nagħmlulek fi ħtiġijietna u eħlisna dejjem minn kull tiġdid. O Verġni glorjuża u imbierka. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Anton u Carmelo Xikluna. Llum il-Knisja eżies qiegħda tiċċelebra t-tifkira tas-saċerdotu duttur tal-Knisja il-Venew San Beda. Fl-istess ħin, anke f'dan is-santwarju hija ġurnata għażiża
għal żewġ raġunijiet partikolari. Propju illum il-Papa għażel li r-Rużarju li qed isir tmiem tal-pandemija mis-santwarji differenti mad-dinja kollha, illum għażel li r-Rużarju jingħad minn dan is-santwarju il-lejla. Ma tantx narhom jien kombinazzjonijiet, imma nara kif l-Eid tal-Madonna taħdem. Illum jaħbad ukoll id-99 anniversarju mill-mewt ta' Carmine Grima, ix-xebba li semet u leqet is-sejħa ta' Marija. Il-Venerabbli Beda huwa magħruf għal formazzjoni. L-intenzjoni li tagħna l-Papa hija proprju li jitolbu għall-għalliema u l-istudenti tagħna u l-edukaturi. Jew għalhekk impoġġu fih ħdanhomna Marija dawn il-persuni biex huma jilqgħu is-sejħat li l-Mulej jagħmlilhom u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu jimxu dejjem fit-triq tal-Qdusija. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lill-Alla għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti dawwalt lill-Knisja tiegħek bil-erf tas-saċerdot San Beda, fit-tieba tiegħek għatina li aħna għaddejja tiegħek dejjem indawlu moħħna bil-erf tiegħu u naqilgħu il-għajnuna bil-merti li kiseb quddiemek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Min ħares il-liġi ikun qed jagħmel kotra ta' offerti. Min ħares il-kmandamenti jagħmel sakrifiċċju taslim. Min ipatti l-ħnina għal ħnina ikun qed iressa offerta tal-qmuħ u min jagħmel karità ikun qed joffri sakrifiċċju ta' tifħir. Joġob lill-mulej min iżomm il-bot mill-ħażen u jħallas għal dnubietu min jibqa' l-bot mill-inġustizzja. Tidirx quddiem il-mulej bidek vojta. Dan kollu għandu jsir minħabba l-kmandament. L-offerta tal-ġust tikkonsagra l-altar biż-żejt u l-fwieħa tagħha titla' quddiem il-għoli. Is-sakrifiċċju tal-ġust jilqgħu il-mulej u t-tifkira tiegħu ma tintesix. Għati ġieħ lill-mulej bidejk miftuħa u toffrix bitqanċiċ mill-bikri. Kulotja tiegħek għatija bil-ferħ u għati l-għexur tiegħek bil-qalb. Għati lill-għoli skont ma taqu, b'qalb kbira skont ma ssib fidejk, għax il-mulej irod lura u jħallsek 7 darbiet aktar. Tippruvax ix-xaħmu għax ma jilqax dak li toffrilu u sserraħx rasek fuq sakrifiċċju inġust għax il-mulej hu imħallef u ma jħares lejn l-uċuħ. Il-kelma tal-mulej. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Iġimgħu il-ħbiebi qudiemi li jagħmlu patt miegħi bis-sakrifiċċju. Iħabbru smewiet il-ġustizzja tiegħu għaliex Alla nnifsu jagħmel il-ħaq. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Isma' poplu tiegħi għas se nitkellem, Iżrael għas se nixhed kontrik, jiena Alla tiegħek, ma nċanfrikx għas-sakrifiċċji tiegħek. Il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Għati l-Alla sakrifiċċju ta' rat il-ħajr u rod lill-għoli il-wediet tiegħek.
min irod li sakrifiċċju ta' rat il-ħajr dan isebbaħni, lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla, lil min jimxi bis-sewwa. Alleluja, alleluja, alleluja. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien qabeż Pietru u qal lil Ġesu: Tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Qallu Ġesu: Tassew ngħidilkom li fost dawk kollha li minħabba fija u l-Evanġelju iħallu lil djarhom jew lil ħuthom jew lil ommhom jew lil missierhom jew l-uliedhom jew għelieqi tagħhom, ma hemm ħadd fosthom li minn issa fid-dinja stess ma jirċevix għal mid-darba aktar djar, aħwa, subien u bniet, ommijiet u uliet, għelieqi flimkien ma' persekuzzjonijiet u l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. U ħafna li huma tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Il-kelma tal-mulej. Din il-kelma l-mulej għala lili u lilek. U forsi tistgħu tgħidu imma aħna maħniex saċerdoti, aħna għandna l-familja. Allura din il-kelma li Ġesu qed jgħid li dawk li jħallu lil missierhom il-ommhom l-għelieqi id-djar il-familja għall-Evanġelju ħajsibu il-glorja fis-sema. Forsi wieħed jista' jgħid imma din ma toċċa għalija. Kull wieħed u waħda minna eżjes huwa msejjaħ li jkun disċiplu ta' Kristu. Għaliex anke int fil-familja tiegħek tista' tpoġġi fil-prattika dan il-kliem ta' Ġesu. Min jiġi l-ewwel fil-familja tiegħek? Il-kelma tal-mulej jew uliedek? Lill-uliedek x'tagħtihom l-ewwel? Il-kelma ta' Alla tallimhom jitgħallmu, isiru jafu, jidħlu fid-dialogu ma' Alla, jafu jitolbu uliedek. Jafu jitkellmu, jiftħu qalbhom ma' Alla. Jew tajnihom biss l-edukazzjoni, it-tagħlim li jwassal biss biex jimla il-moħħ u mhux il-qalb. Din hija l-istedina eżjes li l-mulej qiegħed jagħmlilna llum, li qed tiġi konkretizzata fl-istedina li jagħmlilna l-Papa biex matul din il-ġurnata aħna nitolbu għall-għalliema, għall-edukaturi u għall-istudenti biex huma wkoll ikunu mibnija fuq il-valuri ta' Kristu, fuq il-kelma ta' Ġesu li hija bxara tajba li timla il-qalb tal-bniedem. Jeħuti nresqu it-talbit tagħna il-mulej u nitolbu għall-Knisja l-ikbar għalliema tal-bniedem biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu b'kuraġġ ma taqtax qalba mitfixkejl iżda tibqa' xandar il-kelma tiegħek mulej. Nitolbu. Nitolbu għall-gvernijiet, għal dawk kollha li għandhom xi poter fid-dinja biex il-missjoni tagħhom jaqduha
mhux b'tant bi gburija, iżda b'umiltà u b'sens ta' servizz lil kull bniedem sabiex kull bniedem jgħix fil-paċi u s-sliem nitolbu. Inresqulek mulej illum partikolarment l-għalliema u l-istudenti tagħna. Kun magħhom. Għamil mulej li huma wkoll jarfuk preżenti fil-ħajja tagħhom ta' kuljum u jibnu ħajjithom fuq il-kelma tiegħek nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju kif int sejjaħt permezz ta' Omna Marija lil Carmena Grima biex tiġi hawn u tfaħrek u tqimek, kompli sejjaħ il-kull wieħed u waħda minna biex dan is-santwarju għażiż ikun il-post fejn aħna nagħmlu esperjenza vera tal-imħabba tiegħek nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna, partikolarment għal morda u l-dawk kollha li jduru bihom. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna u għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex aħna wkoll bil-ħajja tagħna bħal Verġni Mbierka nkunu nistgħu nagħtuk ġieħ infaħruk għal ħniena kbira tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li waqt li jkollna fidejna l-ħwejjeġ qaddisa tiegħek, l-Ispirtu Santu jimlina bid-dawl tal-fidi li bih kien imdawwal San Beda fil-ħidma tiegħu għat-tixrid tal-glorja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżoħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Beda, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf u bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' t-talb li jagħmilek għal ħarsien tagħha. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa l-ħobs
rad il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli u l-qaddisin kollha tiegħek li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħilna għalina. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħejn jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jsolix. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejn. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Issa li qawwejtna mulej bl-ikel tas-sema, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex kif wissiena sambeda qatt ma nifqu inroddulek ħajr għad-doni li jogħġbok tagħtina bi Kristus Siedna. Xi nfakkarkom għalhekk dwar ir-Rużarju tal-lejla. Il-lejla ir-Rużarju se jingħad minn dan is-santwarju fis-sitta. Fis-santwarju ħadd ma jista' jidħol għajr dawk l-għalliema jew studenti li għandhom il-biljett. Kellha ssir bil-fors għażla għaliex sejjer ikun hawn rappreżentanza mill-iskejjel kollha ta' Malta u Għawdex. U għalhekk bil-fors kellhom jitpoġġew ċertu għażliet. Però nistiednu lil kulħadd biex jingħaqad magħna sejrin ikun hawnhekk fostna wkoll għat-talba tar-Rużarju l-Isqof tagħna Anton, l-Arċisqof ta' Malta, l-Isqof Awżiljarju li qiegħed jgħin lill-Arċisqof Galja Kurmi flimkien anke man-Nunzju Apostoliku. Wara ir-Rużarju imbagħad titkompla l-quddiesa għall-għalliema. Inħeġġiġkom biex intom issegwu kollox minn djarkom u titolbu magħna. Dan tistgħu tagħmluh billi TVM2 se jxandar it-talba kollha tar-Rużarju waqt li Xejk TV se jxandar kemm ir-Rużarju kif ukoll imbagħad se jibqa' għaddej bil-quddiesa. Tistgħu wkoll issegwu kollox minn fuq il-paġni soċjali, il-Facebook page, il-YouTube ta' Djoċesi ta' Għawdex jew tas-Santwarju. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.